Il programma è stato realizzato con l'iniziativa del Parlamento europeo. نسلم لكم الأكل لحر بروجرام لأوروبا لدن الجمعة Illum ser nintervistaw lil-żewċ personi li jiffurmaw partim il-Federazzjoni ta' Kooperativi Maltin, marufa bħala Apex. Unaraw kif dawn għet jahdmu fuq proġett interessanti ferm għal kull min jiftaħ negozju jew biznes għal rasu. L-Apex jasnin t-organizza proġett li juma ta' beneficju għal Maltija u din l-organizzazzjoni għanda ħafna esperienza użu ta' fondi Ewropej. Bdejt bil-issaqsajt l-surrej kassar li ju Chief Executive Officer tal l-Apex biex jiddeskrivi x-xogħol tiegħu. L-Apex hija l-organizzazzjoni tal kooperativi Maltin, pratikament hija l-federazzjoni tal kooperativi uh, L-Kooperativi Maltin il ilhom huwa waqfin 60 sena. Għanna um, madwar 65 kooperattiva reġistrata. Um, fis-setturi kollha tal-ekonomija, dawn joperaw fis-setturi kollha. L-Apex hija bħal federazzjonijiet kollha tiħossib l-interessi tal-kooperativi billi tirrapreżenthom lokalment, internazzjonalment, torganizza korsijiet ta' taħriġ, toffri konsulenza u toffri servizzi amministrattivi mill-offiċċju torganizza l-għad ġenerali, attivitajiet soċjali u kull attività oħra li btamil kull federazzjoni għal membri taħħa. il tajtu u kol ma' s-senjura Elizabeth Camilleri Fava li l koordinatriċi ta' wieħed mill proġett il-Eti l Relay Palissa. Dan il-proġett u għamaruf pala Erasmus for Entrepreneurs. Staqsejt li s-senjura Camilleri Fava tispjega fiċi konsisti dan il-proġett. L-Erasmus for Entrepreneurs huwa proġett pilota bejn ġifiri tal-Unjoni Ewropea u għaw malta għetni koordinaw Apex li konfederazzjoni tal agrikoltura fl italja Ok, u um, din ija biex intra entrepreneurs maltin jistaw morru barra minn Malta ġifiri f, f fl-Unjoni Ewropea u uh, entrepreneurs mill l-Unjoni Ewropea jistaw jiġu għaw Malta. Min jistaj japplika għal dan il-proġett? huwa għal entrepreneurs um, li għadhom um, sa jibdew, ġifiri l-biznis taħħom għadhom ma bdewx li għandhom xi skop taħħom biex jibdew biznis, jew kella bdew ma ilhom fin-negozju għal inqas minn tliet snin, ġifieri huma ġodda. Issa meta qed ngħidu young entrepreneurs ma jfissirx biss żgħażagħ, jista' jkunu ikbar fleta jew um, forsi jitilfu xol u jixċi jgħamlu jamlu xaħġa għal-rasom għedin jahdmu u dajem kellon f li jibdew il-biznis taħħom. Iġifiri dan u għal-jom u koll. dan bil-għedin najdu intra-entrepreneurs uh, sejrin barra mux sempliciment biex jgħamlu xħol bis, sajmur emmek biex jiggwadan jaw kem jistajkun dwar l-esperienza ta' biznis emmek, um, how a business is run, okay? u anka jamlu um, xol fiziku u koll u anka tajjeb għal um, networking. Ġifiru firma importanti li huma saj morra mek u saj kollom kontatti. Meta jġu u um Malta u ma' um, iktar kapaċi biex jibdew il-biznis taħħom, għax għandhom il-know-how, um, forsi u koll għandhom ideja ġodda ta' kif jistaw jgħamlu l-biznis taħħom u anka għandhom il-kontat taħħom barra minn Malta. U barra minnek, dawn huma l-entrepreneurs il-ġodda, u okay, kelle fuqhom, fuqom li huma um, new entrepreneurs, unbat um, hemm um, ukoll il-host entrepreneurs. U dawk huma il-kumpaniji Malta stabiliti li iġtiju li jiġu dawn entrepreneurs għandhom, ġifiri, u kunu għat għandhom, kwet jagħmlu xoll. U fl istessin jinkunu għedin jimmentorjawom, jiruwom kif biznis isira u Malta. Hemm xi żmien partikolari li trid iddum barra minn pajjiżna bħala parti mill-proġett? Yes, dak tista' tagħżel, ok, hemm um, bej xahar u sitt xhur. Aħna naħsbu li u wieħed be iħor jisu between 1 to two months, jiġifieri jkun il-perjodu. U um, jażlu f'liema periodu ta' sena jistaw jidżu, issa għal host entrepreneurs daw mandu għal fejħ ja għal suċejn. Ok, u għax l-Unjoni Ewropea ta' t-sussidju, ta' t-fund, ġifiri ta' xie approximately 1,000 euros għal kull enni, ġifiri dan biex ħallas il-passaċ, l-accommodation u subsistence, ġifiri jem jisu 1,000 euro per month. Għadek kif segwejt intervista ma' Rej Kassar u Elizabeth Camilleri Fava li tkelmu dwar l-organizzazzjoni Apex u l-proġett li jorganizzaw per tal-fondi Ewropej. Infakrek li jinti tistat fitta xaktar dwar kif l-Unjoni Ewropeja tistatejnek billi tibat e-mail l-info at europej.com. Ftitxu roħra sar l-opportunita li nivvutaw għal-membri parlamentari Maltin li ser jirrapprezentawna fil-Parlament Ewropew għal-ħamesnin li ġejjin. Għalek tajjeb li ruħek għal dwar dak li jkun għaddej fl-Unjoni Ewropea li huwa tant relevanti għal ħajja tagħna ta' kuljum. Qabel ma l-aħħar programm ta' din il-ġimgħa, nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tiegħi li huma Kukaj ta' The Warehouse ta' Sliema l-ħwejjeġ, lil Francesca Rizzo għal Makeup u lil Roberta minn Shine on Her Studio għal xari. Wara l-Ewropej tistgħu ssegwu Net News. L-Ewropej kull kuljum fuq Net Television bejn it-tnejn u l-ġimgħa qabel l-aħbarijiet prinċipali. Tistgħu ssegwu repetizzjoni ta' dan il-programm wara l-aħbarijiet tal-11 ta', ta filgħaxija u repetizzjoni oħra nhar it-tnejn fis 6 u ta' filgħodu. Dak kollox għal din il-ġimgħa. Nara Come de Madela. Il-programm twaqqaf lilkom b'inizjattiva tal-Parlament Ewropew.